L-Aġenzija Żgħażagħ nediet l-ewwel premju tal-Youth Empowerment għal għaddiet studenteski fl-Università ta' Malta. Dan bilan li jirrikonoxxi x-xogħol li għamlu dawn l-għaddiet tul dawn l-aħħar xhur. Dan se jirrikonoxxi li ħidma fost l-iżvilupp u l-ħiliet tal-istudenti, il-kontribuzzjoni pożittiva fil-komunità u anke fl-informazzjoni li tingħata bl-aħjar mod liż-żgħażagħ. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Kit Azzoparditanti. Il-Gvern jirrikonoxxi it-tant ġid li jagħmlu dawn l-għaqdiet din id-darba studenteski ġewwa l-Università fost l-istudenti imma fost il-komunità in ġenerali għalhekk il-Gvern ħass il-ħtieġa permezz ta' Aġenzija Żgħażagħ li jkompli jagħti din id-darba għajnuna finanzjarja għodda sabiex jgħin il dawn l-għaqdiet studenteski jkomplu bil-ħidma tagħhom. Il-prorettur tal-Università, il-Professur Carmen Sammut, saħqet li f'din l-istituzzjoni edukattiva hemm madwar 70 għaqda tal-istudenti li kollha għandhom lan li jtejbu il-ħajja tal-istudent fil-vjaġġ akademiku. L-għaqdiet għandhom sal-10 ta' Mejju biex japplikaw minn fuq is-sit tal-Aġenzija Żgħażagħ.